ทีเมื่อเลยยังทารับอินในชื่อว่าฟินทีจะที่คนละอินแต่ดาวฟอมเซวาอินคนละนี่ลันอาส is the same till kalma meta it mulet kunta fa kolla dawla meta gani uteli ekfui in sawai ruhi ta fataya. Il-paċi miegħek, nilqek għall-programm ieħor Uliet is-Sultan. Insejħu Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Illum hekk se nkellimkom fil-qosor dwar it-talim li ħallilna Santu Wistin dwar it-talb. Jibda biex jgħidilna Wistin li t-talba tiegħek u tiegħi hija taħdita ma' Alla. Jien u hu nitħattu flimkien. Wistin jagħtina tifsira oħra ta' x'inhu t-talb, araw kemm sabiħa issemmija. Jgħid it-talb hija taħbita fuq il-qalb ta' dak li inti tħobb. Tħabbatlu fuq qalbu biex tgħidlu dak li tixtieq. Hemm momenti però meta Alla jitħaddet hu miegħi jew miegħek, dan meta jiġri. Wistin jgħidilna li dan jiġri meta naqraw il-Kodba Mqazza. Iva, meta naqraw il-Bibja jew nisimgħu lil xi ħadd jispjega l-Bibja, huwa Alla li jitħaddet miegħek jew miegħi. Meta naqraw pereżempju u Alla qal lill-Abram, dak il-ħin ikun qed jgħidu lili u mhux lill-Abram. Issa meta jien jew int qed nitolbu, pereżempju qed infaħruh, nirringrazzjaw jew nitolbu xi bżonnijiet oħra, hawn inkunu aħna li qed nitħattu miegħu. Mela meta jien naqra l-Bibja nagħmel attenzjoni għax hawn irid jgħidli xi ħaġa hu. Meta qed nitolbu inkun fejn inkun huwa jien li rrid minnu xi ħaġa. Santu Wistin kien bniedem ta' talb, anzi kien bniedem magħmul mit-talb. Wistin dejjem qis it-talb bħala espressjoni ħajja, dinamika, emozzjonata li tiddependi minn kontenuti preċiżi, kemm minn riflessjonijiet razzjonali u kemm minn kontenuti eżatti tar-rivelazzjoni. Fit-talb tiegħu personali, kif ukoll fit-talim li huwa ħalla fuq dan is-suġġett dwar it-talb, insibu siltiet numerużi ħafna mill-Kodba Mqazza u anke mill-esperjenza tiegħu personali. Wistin fil-kitbiet imferxa tiegħu fuq it-talb jagħtina prinċipalment 4 temi essenzjali li huma il-ħtieġa tat-talb, l-interjorità tat-talb, issa nispjegawhom ta' dawn, it-talb komuni u anke tkellem fuq it-talb privat. Tajjeb li naraw dawn it-temi jekk l-ewwel qalilna fuq il-ħtieġa tat-talb. L-ewwel tema studjata minn Wistin tintwera lilna fil-kliem tal-Apostlu Pawlu li qal fil-fatt żommu sħiħ fit-talb, issru fih b'ratt ta' ħajr lil Alla. Itolbu wkoll għalina qalilna Pawlu biex Alla jiftħilna il-bieb tal-kelma. F'dawn il-kelmiet insibu d-dottrina kollha fuq il-ħtieġa tat-talb li Wistin iddefenda b'tant qawwa waqt li wera l-pedament teoloġiku li huwa msejjes fuq il-ħtieġa tal-grazzja. It-talb huwa tant meħtieġ daqskemm hija meħtieġa l-grazzja. Din tal-aħħar jiġifieri l-grazzja hija meħtieġa bħalma hu magħruf fil-fatt għaliex għandna bżonna l-grazzja t'Alla. Għandna bżonna biex inħarsu l-liġi t'Alla, biex nirbħu t-tentazzjonijiet. Iva l-grazzja t'Alla għandna bżonna biex naslu għal ġustifikazzjoni, għandna bżonna biex nipperseveraw sal-aħħar fl-istess grazzja. Propju minħabba dawn l-istess raġunijiet huwa meħtieġ ħafna t-talb, ikompli jisħaq Santu Wistin. Hija ħaġa ċerta li t-talb huwa rigal t'Alla.
iżda huwa rigal li Alla jagħti lil kulħadd sabiex permezz tiegħu kull wieħed u waħda minna jista' jakkwista rigali oħra li huma meħtieġa biex jasal għas-salvazzjoni. Insibu doni jgħid Wistin li Alla jagħti wkoll lil dawk li ma jitolbux bħal bidu tal-fidi. Alla iva jnissila fihom din il-fidi. Insibu doni mbagħad li jingħataw lil dawk li jitolbu bħal pereżempju perseveranza sal-aħħar. Hekk eżempju inti tkun bdejt xi ħaġa tajba u tibqa' tippersevera fiha sal-aħħar. Alla rid li fl-arena spiritwali niġġieldu aktar bit-talb milli bil-qawwiet tagħna. Santu Wistin kien profondament u teoloġikament konvint minn dan. Huwa ma għamel xejn ħlif li jgħix it-talb u baqa' sal-aħħar inewwel din l-arma lil ħaddieħor. Wistin itenni iġġieled bit-talb biex tirbaħ din id-dinja. Itlob bit-tama, itlob bil-fidi u bl-imħabba. Itlob bla mistrieħ u bil-paċenzja. Itlob bħala waħda armla u tallaba vera ta' Kristu. Santu Wistin jgħid li t-talb huwa meħtieġ ħafna biex nakkwistaw il-grazzja u bekk inkunu fi grad biex nagħmlu dak li Alla jikkmanda. Propju hawn insibu t-talba ċelebri ta' Wistin li jlissen fl-istqarrijiet tiegħu. L-istqarrijiet huwa ktibek fuq il-ħajja tiegħu, fuq dak kollu li jagħmel u jgħadda minnu, hekk minn ma qraħx, nissuġġerilu hekk li jaqrah sabiħ ħafna. Fih insibu din it-talba ċelebri. Għatini mulej dak li tikmanda, imbagħad tikmanda dak li trid. Ekku tajjeb li ngħiduha spiss bil-qalb aħna wkoll, għatini mulej dak li tikmanda, imbagħad tikmanda dak li trid. Tridni paċenzjuża, tini l-paċenzja. Tridni nħobb, għatini l-imħabba. Iżda din il-ħtieġa tat-talb ma taqafx biss u lanqas għandha x'taqsam biss mat-talb tal-implorazzjoni, tini. Iżda wkoll fuq it-talb ta' l-adorazzjoni lill-Alla tagħna, ta' tifħir u ta' rat il-ħajr lill-Alla qaddis tagħna. Imbagħad qalilna wkoll fuq l-interjorità tat-talb. Santu Wistin jitkellem f'bosta bnadi fuq l-interjorità tat-talb. Meta titolbu qal lill-Alla b'salmi u n-nijiet xtarru f'qalbkom dak li tlissnu b'fomkom. Mhux tgħidu biss bil-kliem. Hekk tfisser vera bħal meta tajt missierna li inti fis-smewiet, hekk tajda ripetutament imma inti taf x'inti tajt. Din l-interjorità hija maquda ħafna mad-dmir, man-natura u mal-oġġett tat-talb u sservina ħafna biex nifhmu u nħollu bosta kwistjonijiet li jinħolqu fuq is-suġġett tat-talb. Imma l-interjorità tat-talb xi tfisser? Ifisser li lill-Alla ma nitolbuhx biex xuftejn biss, iżda bil-qalb li tgħaddi differenza u veru bejn titkellem ħafna u titlob ħafna. Waqt li Wistin japplika dan il-prinċipju ixebbaħ ħaraw kemm sabiħa din eżis semmija. Ixebbaħ it-talb max-xewqa. Ix-xewqa jgħidilna titlob dejjem. Jien nixtieq nagħmel ir-rieda tiegħek mulej, qed nixtieq. Mela meta qed nixtieq, jien qed nitlob. Fil-fatt meta jibda jonqos it-talb? Meta tibret ix-xewqa. Jgħidilna wkoll ara, it-talba tiegħek hija l-istess xewqa tiegħek. Mela, jekk int tixtieq tħobb l-Alla b'qalbek kollha u tixtieq tagħmel ir-rieda tiegħu, jekk din ix-xewqa hija kontinwa, it-talb tiegħek huwa wkoll kontinwu. Mela jekk fil-kċina nsajjar, jew fil-klassi nagħllem, jew marida fis-sodda, jien min jien qed nagħmel x'nagħmel, jekk jien nixtieq inħobbu, jien allura qed nitlob. Għax kif qalilna Wistin, ix-xewqa titlob dejjem. Dan ix-xebħ jitfa' tassew bosta dawl sibi fuq it-talb.
nibqgħu narfu għaliex għandna nitolbu għalkemm Alla diġà jkun jaf x'għandna bżonn qabel ma nitolbuh. Għandna nitolbu għax permezz tat-talb insiru nafu bil-ħtieġa tagħna waqt li jinkebsu x-xewqa tagħna u nħejju ruħna biex nilqgħu dak li nitolbu minn qabel. Il-kobor tar-rigal qed issemmija mbagħad li jagħtina Alla huwa proporzjonat għal kobor tax-xewqa li Alla jkun qiegħed iħejjilna biex isawwab fuqna. Hekk hawnhekk nistgħu wkoll nintebħu bir-raġuni tat-talb vokali. Ara jgħid Sant Wistin, jekk f'intervalli determinanti ta' ħin u żmien nitolbu lil Alla anki bil-kliem mhux biss nixtieq, imma qed ngħid bil-kliem dak li nixtieq, dan nagħmluh biex inwissu lilna nfusna b'dawk is-sinjali li nagħmlu u b'hekk insiru nafu bil-progressi magħmula tax-xewqa ta' Alla u sabiex jimbuttawna l-qudiem biex inżiduh. It-talb vokali mela jew huwa riżultat ta' xewqa qawwija, jew huwa l-mezz biex iqajjem fija din ix-xewqa. Wistin ipoġġi qudiemna mistoqsija li min jaf kemm itturmentat lil bosta. X'għandna nitolbu lil Alla fit-talb tagħna? Peress li semmejna li minħabba x-xebħ li jgħaddi bejn it-talb u x-xewqa, it-tweġiba hija faċli ħafna. Dik l-istess ħaġa li nistgħu onestament nixtiequ u fl-ordni li fih nistgħu u għandna nixtiequh, jekk it-talb jiġbaħ ix-xewqa, l-oġġett tat-talb ma jistax ikun ieħor ħlief dak l-oġġett tax-xewqa. Waqt li kien qiegħed jgħallem lill-apostli jekk jitolbu Ġesu, għallimna nixxenqu jew aħjar li nħobbu it-talba tal-missierna li għallimilna hu. Is-seba' talbiet li jinsabu f'din it-talba jiġbru fihom dak kollu li nistgħu u għandna nħobbu. Il-missierna għalhekk mhux biss hija talba iżda hija fonti ta' spiritwalità kbira, regola ta' mġiba, skola ta' ħajja. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek. Għandi hekk din ix-xewqa li jitqaddes l-isem t'Alla. Ikun li trid int, kemm qed nixtiequ naċċetta verament dak li jrid hu. Aħfrinna dnubietna bħal maħna naħfru lil minu ħati għalina. I din ix-xewqa tiegħi li naħfer dejjem kif Alla jaħfer lili. Issa jekk jien qed nixtieq dan kollu u f'ħajti qed inwettqu, allura jien qed nitlob kontinwament. Minn dan li għedna sa issa nistgħu noħorġu konklużjoni oħra. L-aktar mill-prinċipju tal-interjorità li hija din. It-talb mhux biss huwa dmir, iżda fuq kollox huwa ħtieġa tal-qalb tagħna. Din il-konklużjoni twaqqa radikalment il-veduti osra li nsibu fuq it-talb. Mhux qiegħda tirreferi l-aktar għat-talb ta' petizzjoni, iżda aktar għat-talb ta' tifħir, ta' rat il-ħajr u ta' adorazzjoni. Iva, il-qalb umana hija magħmula għal Alla, tfittex anki mingħajr ma taf lill-Alla tagħha biex tħobbu u tħadnu lil dan Alla tagħha. Hekk eżis semmija, ejja nagħmlu pawsa mużikali u naraw jekk waqt it-talb tagħna niltaqgħux verament f'relazzjoni ta' mħabba vera ma' Ġesu tagħna. Hekk għalikom is-silta qatt iltqajt ma' Ġesu. Din il-anja mistoqsija ser inti, xi jfisser Ġesu Kristu għalik. Għajli Jessu x'int Sinjur tiegħek, temminx li dejjem miegħek, inti x'qed tgħix għalik. Għajli jekk hux qed jgħix ġo qalbek, taftaħ xi jisma' talbek u għandek fiduċja fih. Attentajt ma' Ġesu, relazzjoni ta' mħabba vera. Attentajt ma' Ġesu, esperjenza minnija
mistoqsija spiss tiġi. X'post għandu Ġesu Kristu ġo fih. Għajdli toddux b'sultan ta' ruħek, tħallix ta' sewi suqek bil-grazzja li jagħtik. Għajdli jekkux suġġett ta' ħsiebek, tħedux l-aħjar fost ħbiebek, tagħtih ċans iservik. Attent għajt ma' Ġesu, relazzjon ta' mħabba vera. Attent għajt ma' Ġesu, esperjenza mija jena. Attent għajt ma' Ġesu, u għaraf ta' sewwinu. Attent għajt ma' Ġesu, waċċettajtu Salvatur. Xed jieġġo qalbek, taftaħx li jisma talbek, u għandekx fiduċja fih. Attent għajt ma' Ġesu, relazzjon ta' mħabba vera. Jeħtieġ eżis semmija nixtarru fil-qalb dak li nlisnu bil-fom. Biex namlu tagħna dawk is-sentimenti tas-salmi, talb u n-nijiet li aħna ngħidu. Aħna nafu li s-salmi huma skola ta' spiritwalità għolja ħafna, ta' kontemplazzjoni. Jekk dawn is-salmi jiġbru fihom l-għajta ta' dak li jinsab fil-bżonn u tal-muġuħ li qiegħed jitlob il-ħelsien mill-periklu, id-difiża kontra l-għadu, iżda jiġbru wkoll b'kej l-akbar ir-rikonoxximent tal-kobor tal-Alla. It-tifħir tal-providenza tiegħu, ir-rat ta' ħajr tal-benefiċċji tiegħu, ix-xewqa li wieħed jammar fid-dar tiegħu, il-kontemplazzjoni tal-attributi tiegħu, is-sens profond tal-mutabilità tal-ħwejjeġ u l-eternità immutabbli. Ħadd eżis semmija ma jista' jlissen dawn is-salmi sbieħ mingħajr ma jiġma fih dawn is-sentimenti li semmejna. Sant Augustin kien jitlob dawn is-salmi b'imħabba kbira. U mindu tgħallem jammira s-sbuħija tagħhom ma waqaf qatt ikunu t-talb preferut tiegħu. Meta sar isqof u beda jikkummenthom dawn is-salmi, wassal lill-fidili biex jiskopru u jħobbu r-rikezza kristoloġika tas-salmi. Kien jgħid lil min kellu qudiemu u llum sintendi qed jgħidha lilek li qed tisma'. Huwa Kristu li jitkellem fis-salmi. Jeħtieġ nisimgħuh. Nisimgħu il-leħen tiegħu f'kull salm, kemm jekk huwa jitnijat, kemm jekk huwa jimlina bit-tama, kemm jekk jurina ir-realtà tal-ħajja tagħna. Imbagħad Sant Augustin tkellem ukoll fuq it-talb komuni. Huwa bla ħtieġa ngħidu kemm hija milquha it-talba komuni minn Alla meta l-ġemgħa tinġabar fil-Knisja biex tiċċelebra l-Ewkaristija jew xi talb ieħor, xi adorazzjoni. Dawn kollha li huma qalb waħda u ruħ waħda f'Alla ma jistax ma jkollhomx leħen wieħed li jfaħħar lill-Alla. L-għaqda tal-karità tissuponi u tesiġi l-għaqda fit-talb. Tissupponija għaliex hija l-effett tiegħu, tesiġija għaliex hija il-kawża tiegħu. Augustin mbagħad għadda biex jitkellem ukoll fuq it-talb personali. Augustin kif għadna kien bniedem ta' talb, għalhekk fil-ħajja tiegħu insibuh mhux biss jikteb fuq dan, iżda saħansitra jeżorta lil dawk li kien jieħu ħsiebhom. Kien spiss itennilhom dan, idħol fil-qalb tiegħek u dur lejn Alla
bil-qawwa kollha tiegħek. Sant Augustine kien ifaħħar lil dawk li kienu jitolbu spiss anke jekk fil-qosor u jwasslu lill-Alla dawn bħal sajjetta u bil-għaġla it-talba tagħhom. Hekk pereżempju talb qasir. Mulej, jien nafda fik. Mulej, inħobbok. Nemmen fik, Mulej. Nemmen li inti preżenti. Mulej, kemm nixtieq inħobbok aħjar. Dan għandna nagħmluh spiss hekk talb żgħir imma nagħmluh spiss biex moħħna u qalbna ikunu kontinwament merfuqajn lejn Alla. Wara kollox it-talb personali ma jistax jinfiret mit-talb komuni. Tal-ewwel, jiġifieri it-talb personali huwa l-aqwa tħejjija biex ikollna riżultati tajba. Tantu hekk li kemm bit-talb personali u kemm bit-talb komuni meta nitolbuh mal-oħrajn nersqu dejjem lejn Alla. U fil-fatt kemm waħda u kemm l-oħra jgħinu lil xulxin biex jinfjammaw il-qalb tagħna lejn Alla. Meta titlob ma jistax ikun li ma tħoss dik il-għaqda tant misterjuża. Ġesu Kristu iben ta' Alla jgħid Sant Augustine, jitlob għalina, jitlob fina. Jitlob għalina bħala saċerdot tagħna, jitlob fina bħala ir-ras tagħna. Tgħid xejn mingħajru u huwa ma jgħid xejn mingħajrek. Dan li qal Sant Augustine huwa veru b'mod partikolari għat-talb komuni, iżda huwa veru wkoll għat-talb privat. Alla jkun qed jitlob magħna. Alla jkun qed jitlob fina. Fit-talb eżis semmija titwettaq il-konverżjoni tal-qalb lejn dak li huwa dejjem lest jagħtina d-doni tiegħu jekk aħna nkunu lesti li nirċevuhom. Jeħtieġ nitolbu spiss bit-tranquillità u bil-fidi. Għax kif tista' sejjaħ lil dak li inti ma jemminx fih. Hekk ukoll biex tkun tista' titlob għandek bżonn il-fidi. U sabiex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa, għandek bżonn titlob. Il-fidi tħalli triq ħielsa lit-talb. U bit-talb li joħroġ mill-fidi jitlob li l-fidi ssir dejjem aktar qawwija. Imma aħna dejjem naqilgħu dak li nitolbu. Fil-Vanġelu ta' San Matteo kapitlu 7 vers 8 nsibu għax min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Allura kif inhu li ħafna jitolbu u qatt ma jaqilgħu? Jekk kemm il-darba naqraw dak li jitlob jaqla. Jew inkella aħna jew illa nkunu mqarqa meta aħna naħsbu illi aħna nitolbu iżda ma naqilgħux. Mal-eżempju kollha li aħna nistgħu nġibu mill-ħajja ta' kuljum, fl-Iskrittura nfisha naqraw dwar l-Apostlu Pawlu illi talab sabiex ineħħilu dik ix-xewka li kellu iżda huwa ma qalax dak li kien talab. Min-naħa l-oħra nsibu bosta nies ħżiena li jitolbu jaqilgħu kif ukoll nies twajbin li jitolbu u ma jaqalgħux. Dan jiġri għaliex? Għax il-biċċa l-kbira ta' dawn in-nies ma jitolbux għal dak li suppost jitolbu. Dak kollu li aħna nitolbu għal ħajja ta' kuljum tagħna huwa xi drabi ta' ġid għalina u xi drabi ta' gwajja għalina. Meta Alla jaraf illi dak li nkunu tlabna sejjer ikun ta' gwajja għalina, huwa ma jagħtihomx lil dawk li jitolbuhomlu bil-ħerqa. Hekk kif tabib ma jagħtix lil marid dak kollu li jitolbu. Iżda dan jagħmlu għaliex huwa jħobbu tas-sew. Huwa ma jasalx sabiex inewwillu dak illi kieku kien jobodu kien inewwilulu. Alla għalhekk jisma' lil daw kollha li huma tiegħu f'dak kollu imma li sejjer jiswielu
għal ħajja ta' dejjem. Iżda huwa ma jagħtix każ ta' kull ma jitolbuh f'dak li jidher illi huwa taġid għal din il-ħajja biss. Għaliex aħna eżis semmija, aħna maħniex sa ngħixu f'din id-dinja għal dejjem. Għalhekk eżis semmija, kellmu l-Alla, ħallu lil Ġesu jitlob fikom u jekk tassew tkunu ħaġa waħda miegħu f'kull qasam tal-ħajja li huwa poġġikom fiha, jekk tħalluh jitlob fikom u jgħix iva hu ħajtu fikom. Allura dak li għamilna ħaġa waħda ma' Kristu mhux xejn li fit-talb, talb taħdita ma' Alla. Ek nispiċċaw b'din it-talba ferm sabiħa. Mulej, iftaħ li xuftejja sabiex jiena nfaħrek għaliex jiena ġejt maħluq minnek. Infaħrek għaliex għalkemm jien dnibt int ma tlaqtnix. Infaħrek għaliex inti ħeġġiġtni sabiex nistqar ħtijieti. Infaħrek għaliex jiena ġejt imnaddaf sabiex niġi mifdi. O Alla, iftaħ li xuftejja u jiena nfaħrek kull ħin kif jixraqlek. Insellmilkom eżis semmija, il-paċi magħkom.